Dr. Sant, hawnhekk għandi miegħi id-diskors tal-budget tal-1998 li kien inqara fil-5 ta' Novembru 1997. Inti kont Prim Ministru dakinhar, Leo Brincat kien il-Ministru tal-Finanzi u hawnhekk Michael Farrugia kien ukoll il-Ministru tas-Saħħa. Paġna 85 inti hawnhekk għamilt taxxa fuq il-mediċini u kien hawn taxxa oħra wkoll fuq iċ-ċertifikati. Kif tista' taħseb li n-nies qed jemnuk hemm barra meta tajt inti ħatħalli s-saħħa b'xejn? Ġifieri hawnhekk diġà għandhom toma tiegħek. Ma tajtx toma, x'toma hija kelma ftit. Diġà daqgħu Daqgħu l-politika mhux toma. Daqgħu l-politika tiegħek Alfred u għal darboħra Alfred. Jiena li nistaqsik mhuwiex tad-daq. Le, l-qassatat irħobni kolhom, ma tajtx it-toma tiegħek. Din kienet qassatat, ġifieri. Le, il-miżura. Għadik il-miżura ma kienitx xi ħaġa xi piece illi kienet qed iġġalek tħallas, hija sempliċiment marker biex tajt ara jiena issa għandi daw il-mediċini b'xejn u nkun nista' nużhom tajt. Inti se terġa' tagħmilha di jekk tkun fil-gvern. Dak li nagħmlu għadni kemm stqarrejtu. Ħaterġa' tagħmilha jew le? Dak li se nagħmlu għadni kemm stqarrejtu. Dr. Sant, kif tlaqni l-bieraħ jien iċċekkjajt ir-risposta li kont tajtni dwar is-surcharge. Kont saqsejtek jiena jekk tapplikax jimporta. Jiena għandi dritt insaqsi li rrid jien. Ma tindaħalx int x'insaqsi, jiena qed insaqsi fuq is-surcharge. Dr. Sant il-bieraħ talabni biex insaqsi biex niċċekkja nara r-risposta tiegħek x'kienet. Ir-risposta tiegħek kienet li tapplika għall familji biss. Il-bieraħ inti għat li di tapplika għal businesses ukoll. Tista' tgħidli għalfejn kien hawn bidla fl-opinjoni? Nista' ngħidlek li terġa' taqra ftit dak li għatlek dakinhar kont qed nitkellmu fuq il-familji. U konna qed nitkellmu fuq tnaqqis ta' surcharge għall-familji. Allura kont qed nirrispondik fuq kif tapplika tnaqqis ta' surcharge għall-familji. Dr. Sant, Dr. Sant. Familji surcharge tapplika għal businesses, please. X'inhi r-raġuni ma nistgħux nagħmlu mistoqsijiet li rridu? Pier, x'inhi r-raġuni ma nistgħux nagħmlu mistoqsijiet li rridu? Pier, tista' tgħidilna please? Għandek xi direttiva biex ma nagħmlux il-mistoqsijiet li rridu? Tista' tgħidilna xiex? Dwar is-suġġett. Ma xiex ma nistgħux. Da pajjiż liberu nsaqsu fuq xi rridu. Mistoqsijiet dwar is-suġġett. U s-suġġetti tiġu ħin. Bħala ġurnalist m'għandix dritt nagħmel mistoqsija. Ikonna pressers differenti dwar is-suġġett. M'għandix dritt nagħmel mistoqsija li rrid.